Ġejt jien ġo. Għara, ġejt ġo s-sodda. Iva. X'ġara għalek hi? Le xej gravi, għandi daqxej ta' uġeħ ta' ras imma. Imma għandna bżonn nġabru tabib ħiet, ikollok wisq uġeħ ta' rasijiet. U le forsi għax inkun għajjena. Ma nafx ħamela minn hawn. Hello. Hello! Farfara, u xbih? Sorry, wahda. Farfara, kemm nħemma nisma' leħnek xbih, x'għandna? Umbat ngħidlek. Ejwa, tieni waħda każ, issa nkellmek sew. Għajdi xbih. Eħe. Sorry, wahda ħankellmu waħda li Ejwa, Ġej! Bejn, jidġu. Għakallek stiġi il-komitat il-bira kif ħallejna nistenni. Għallem il-komitat ġejna għaddi, għalaq warajk. Għax bicċa xogħol inqalat li. X'ġara? Il-mara. Il-mara ġarana. Ħattant il-tabib qed itija ismu ħmar il-lejl u ħmar ta' filgħodu. Għax taqqa filgħodu taqqa blaġija jtija. Ma nafx xinu jtija ġina, ma tabib għalli tkellimix meta jiġrilek għax tista' tibqa' taħt hekk kollha, fimtu u daqx. Taħħa ġejja. Tkellimix, Xej? Tkellimix. Ġejġu. Tkellimix. Ħallija. Unbat nġibelek għada. Bat nġibelek. Għassa ġu. Tkellimix ġin. Inkompli maħħaġu. Għanajna jena. Katiex kasil ġlek ġin, unbat nġibu l għada. Tibqa sejra di. Ejti jinti. Xtajjaċ. Għassa ġu. Għadġak il-buttuni ġu. Għat mamlit li għak li li Le. Lawa, għat muħti treni, għajja. Għana naqra xie ċebbit li ċus xfej. Għajanni. ġu għet nazzani. Ma xtaħmel ġin. Xobba għapaċenzja għaj u tkellimiex u tajjaċ. Issa ġu. Issa mbat nġibila għada għadmisu kollu. Issa naħmeli. Ekku, mbat nġibla kollu xaħda. Mux taħmel. Ejja, forsi tidħol ġew. Għana ta' Mbagħad inġibilek għada ġu ta' Spiċċajt nitkellem waħdi u mal-ħajt. Il-menti bdew jajjew, għabżit li ċinga sew għar kif spizjajt. Zbuxlajt minn mindu tlaqt minn għajreċ bajt. Kem jien ikkonfondut, mont inħossu splodut għar kif spizjajt. Rasi jiddur ma nafx fejn ser immur, isni għazbat ix-xejjer marriq. Xmara ta' dmuħ, isni dajsa blaqluħ, xarbjat u nħossni qed nixjieħ. Orrajt u wara x'kanna blajt. Ħabbejt bis-serjetà u
nistanna blajt. Ħabbejt bis-serjetà u kienet taħt l-etar kif spisjajt. Spiċċajt qudiem is-sira tajt x'kemm dajt. Tlaqt minn ħdejh bi blekaj u għandi x-xorti għadni ħajjar kif spisjajt. Spiċċajt nitkellem waħdi u mal-ħajt. Il-menti bdew jajjew qabżit li ċinga sewar kif spisjajt. Spisjajt minn mindu tlaqt minn għajret xbajt.